Silvio Parnis għal il-Partit Laburista qed jibgħat sinjal ċar ta' qagħda nazzjonali fejn kulħadd iħoss li Malta hija tagħna lkoll, inkluż għal dawk ir-residenti tan-nofsinhar tal-pajjiż li għal snin twal taħt gonzipien kienu kkunsidrati bħala residenti tat-tieni klassi tenna l-kelliem ewlieni Laburista. In-nuqqas ta' pjanar u viżjoni ta' gonzipien fil-qasam tal-enerġija waslet għal sitwazzjoni fejn il-pajjiż mhux biss spiċċa dipendenti fuq iż-żejt iżda dipendenti wkoll fuq power stations antikwati. U kundannati bħal dik tal-Marsa, il-Partit Laburista fakkar li r-residenti tan-naħa t-isfel ta' Malta għal snin twal kienu suġġetti għal problema ta' trapiswet li kienet ġejja mill-Power Station tal-Marsa. Fis-qarrija l-kelliem ewlieni Laburista l-Iżvilupp Sostenibbli tan-nofsinhar ta' Malta, Silvio Parnis, għal li dal-falliment ta' gonzipien fil-qasam tal-enerġija wassal għal problemi ta' saħħa partikolarment ta' azma u kanċer fiż-żona qrib tal-Power Station. Din l-istess politika għal Parnis waslet għall-ogħla kontijiet fl-Unjoni Ewropea għall-familji u l-industrija. Għalhekk tenna l-kelliem il-Partit Laburista qed iressaq pjan konkret il gvern ġdid jala il-Power Station tal-Marsa u dik antika f'Delle Mara waqt li assigura il-ħadd mill-ħaddiema ma jitlef l-impjieg tiegħu. Gvern ġdid se jkun qed iserraħ ras iċ-ċittadini kollha li kull deċiżjoni fil-qasam tal-enerġija ser tittieħed b'rispett sħiħ lejn saħħithom u lejbuthom, temm jgħid Silvio Parnis.